Kont pjuttost sorpriż għax ma kontx qed nistenna rikonoxximent u aċċettajt mal-ewwel għax kont naf li għal-ġid biex tgħin lil ħaddieħor. Kliem Andrea Sazzoppardi, diżinjatur Malti li permezz tax-xogħol artistiku tiegħu pajjiżna jingħaqad ma' bosta pajjiżi oħra li permezz tax-xogħol tad-disinn qegħdin jgħinu lin-nies minquta bil-COVID fl-Italja. Dan sar minn għaqda tad-diżinjaturi li jsejħu lilhom infushom Designers Against COVID, magħrufa wkoll bħala DAC. Bażikament huwa ġabra ta' xogħlijiet li jirrivolvu madwar COVID, huwa limited edition u l-fondi li nġabru minnu ħajmorru għall-Italian Red Cross biex jgħinu n-nies milquta bil-COVID. Hawn spjegalna x'kienet l-ispirazzjoni tiegħu għal dan ix-xogħol. Inspirani d-diskors ta' Reġina ħassejt li meta Reġina titkellem id-dinja tieqa fuq tisma' u tkellmet rigward kien hemm sentenza partikolari kienet tgħid we will meet again u ħassejtha li vera b'saħħitha bħala diskors u qed ħanagħmel xi ħaġa li tiġbor dak il-kliem f'poster. Għalinna wkoll li issa donnu qed ikompli jikber l-interess u l-għarfien dwar l-industrija tad-disinn. Ħafna aktar awareness il-ġurnata, l-industrija dejjem qed tikber u nħoss ħafna designers Maltin qegħdin ħarsu lejn Malta l-inspirazzjoni flok ħarsu lejn barra. So hawn ħafna aktar awareness u kull ktieb, kull whatever it is, inħoss li jgħin għall-għarfien. Andreas kellu wkoll kliem ta' kuraġġ għal dawk interessati f'din l-industrija. Apparti li l-full-time tiegħi jien edukatur u għall-studenti żgħar kif ukoll kbar, so qatt mu tard biex tibda, jekk hux qed il-vert interessak, nissuġġerixxi li tieħu l-ewwel pass u tant hemm marfien hemm barra u minn lest jgħin. Saqsi n-nies dejjem n-nies ġerment ikunu all right, so toqgħodx tiddejjaq tieħu l-ewwel pass u tibda.